Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Murrif għana tulbu talba l-Ispiritu Santu eżistijaj, għatina l-qawa tijaw matul din il-mixja. Mister ħanin nfaħruk u nirringrazzjawk mill-qalb tal-li inti ġbartna fl-imkien għal dan il-moment, għal din il-ġimma mulej meta inti tidħol u tina ħajja ġdida. Nitolbuk biex inti s-sawa fuqna l-qawa tal-Ispiritu tijak li jiftħinna moħna u qalbna bera ħalik għal dak li inti trid tagħmel fina. U nitolbuk mill-qalb mulej, ibgħat l-Ispiritu Santu fuqna. Aħna l-koll qegħdin hawn fil-Knisja dawk li qegħdin isegwuna anka bil-mezzi ta' komunikazzjoni. Spiritu Santu Alla nitolbok biex inti ssieħeb din il-kelma bil-qawwa tiegħek, bil-mirakli tiegħek, bil-fejqan u l-ħelsin tiegħek. Nitolbu lilek Omna Marija, itlob għalina, interċedi għalina int fl-imkien ma' San Giuseppe u San Franġisk f'din il-mixja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulejmiek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Faċi ma'kom laħwa. Ek nixtieq qabel ma naqraw is-silta li ħankomplu nimmeditaw illum neħtlu fil-font nixtieq insellem il-qalb kollha mhux biss nilqalilkom għaddan tini jum tal-eżerċizzi ma anke għal dawk li qegħdin isegwu online u speċjali persuni li batu li qed isegwu minn Sydney, minn Melbourne u mill-Faroe Islands. Ovvjament finijiet differenti minn tagħna, imma qed isegwu l-kelma tal-Alla wkoll, insemmilhom il-qalb. Ħanerġu naqraw eżistija s-silta tal-bieraħ ta' Nikodemu, ta' Niki, tiftakruh? Tħanna fil-lejl, il-leġil beraħ waqafna li kien anzjan, rajna xi tfisser, il-lejl xi jfisser, meta maħniex iċċentrati, fukati fuq Kristu f'ħajjitna u li maran Ġesu f'dan kollu. Ħanerġu nisimgħu dil-kelma u naqraw ftit iktar u neħlu fil-font aktar tagħha. Xi ħadd għandu l-Bibja jsegwi edha f'San Ġwan kapitlu 3. Kien hemm fost il-Fariġej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbuni, aħna nafu li inti mallem mibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjal li qed tagħmel inti jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu wieġbu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Qallu Nikodemu: kif jista' wieħed jitwielet wara li jkun xieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwielet? Wieġbu Ġesu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ilma u l-Ispiritu ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, u dak li jitwieled mill-Ispiritu u spiritu. La tistaġibx jekk qiegħed ngħidlek li jeħtieġ titwieled mill-ġdid. Ir-riħ fejn irid jonfoħ. Tisma' ħossu imma ma tafx minejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispiritu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: int mallem f'Iżrael u ma tafux? Aktar tard f'da dialogu Ġesu jgħidlu mbagħad: għaliex Alla hekk ħabb id-dinja li talli ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Għax Alla ma bagħatx l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja salva permezz tiegħu. Nikodemu eżistijaj rajna li kien wieħed mill-Fariżej. U mara għand Ġesu bħala Fariżew, sada l-Fariżej Ġesu kien ikollu ħafna ġlied magħhom. Il-Fariżej kienu gripp reliġjuż tal-Lut illi beda jiffunzjona madwar 2 sekli qabel Ġesu, mela kienu qabel Kristu. Daw kienu jinterpretaw il-liġi tat-Testament il-qadim li Alla ta' permezz ta' Mosè, kienu jgħalmuha fis-sinagoga, post pubbliku fejn il-Lut kienu jiltaqgħu regolarment fih, kienu meqjusa bħala leaders spiritwali.
illi l-Fariżej u Nikodemu wieħed minnhom xtaqu jagħtu risposta għas-sitwazzjoni illi l-Lut kienu qed insibu ruħha f'dak iż-żmien, mod speċjali meta kienu qed jaraw illi hemm intħil tar-Rumani u ta' mentalità Griega, jiġifieri f'kelma waħda li l-fidi dak li jemmnu fih huma kien qed jiġi influwenzat minn nuqqas ta' twemmin. Bħalma xi ftit rajna l-lejl tal-kultura tagħna il-bieraħ. Il-bieraħ meta fil-għaxija lejl aħħar tal-eżerċizzi rajna diversi liel il-kultura, s-soċjetà, m'għedniex dak biex nikkritikaw lis-soċjetà tagħna laqgħa xejn. Qegħdnieh biex naraw dak kif qed jeffettwa lilna għax aħna qegħdin hawn SSTA. Għax faċilment naħsbu dak huwa barra minna. Imma dak kif qed jeffettwa lili żwieġ tiegħi, il-familti, il-komunità parrokjali, il-mentalità tagħna nsara llum. Il-punt li l-Fariżej ukoll għaddew, il-Lut għaddew minn xi ħaġa simili u l-Fariżej ridu jagħtu tweġiba għal dik is-sitwazzjoni. U tweġiba tal-Fariżej tafu x'kienet? Kienet fuq ġiex livelli. Li jippruvaw jinfluwenzaw uħud minnhom mhux kollha kemm huma, jinfluwenzaw il-politika ta' dak iż-żmien biex tirrifletti it-twemmin tagħhom u l-oħra billi l-imġiba tal-Lut minn barra kienet taqbel kemm jista' jkun mal-liġi ta' Mosè. Mela r-risposta tagħhom, ir-risposta tal-Fariżej għall-kriżi li kienu għaddej minnha, għal-lejl għan-nuqqas ta' twemmin, għall-intħil tal-paganiżmu fih dan il-komunità ludija, ir-risposta kienet l-influenza tal-politika li nġibu l-politiċi jemmnu bħalna, u tu kienet illi dawk li jemmnu minn barra josservaw kemm jista' jkun il-liġi ta' Mosè. Din kienet it-tweġiba tagħhom. U Fariżew kien hekk. U allura kienu skontri ta' spiss ta' Ġesu fuq dawn l-affarijiet. Ir-risposta ta' Ġesu ta' nisrani anke llum f'dak li tkellimna l-bieraħ, faċilment tal uħud minna anke fil-Knisja tkun ir-risposta tal-Fariżej. Illi rridu illi l-politiċi jirriflettu eżattament dak li aħna nemmnu bħala nsara u kemm jista' jkun minn barra aħna ninsara ngħixu skont il-kmandamenti, l-Evanġelu, il-tagħlim tal-Knisja. Però din mhix ir-risposta ta' Kristu. Għaliex? Għaliex din hija risposta li hija kollha kemm hi kosmetika, kollha kemm hi minn barra. Hija salvazzjoni li tmiss ma li x'tagħmel int. Xtejt il-liġi u kif iġġib ruħek int. It-triq ta' Ġesu mhijiex din. It-triq li ħajjipproponi Ġesu hija li nitwildu aħna mill-ġdid. Mhux li nibdlu l-liġijiet u jew nosservaw liġijiet kollox minn barra. Dik tista' tkun faċli, tista' tkun ġlieda bejn Knisja u Stat kemm irridu. Tista' tkun ġlieda ma' nies li mhumiex jgħixu skont il-kmandamenti tal-Alla kemm irridu. U tibqa' mhijiex it-triq ta' Ġesu. Ġesu dak li qed jitlob minna biex noħorġu minn dan il-lejl li l-bieraħ tħanna fih il-kol kemm aħna, anke fil-ħajja tagħna. Anke fil-ħajja miż-żewġa nistgħu nsibu r-risposta tal-Fariżew. Għax int la żewwiġtni suppost tagħmel hekk. Int la missieru liedi suppost tagħmel hekk. Int la l-mara tiegħi suppost tagħmel hekk. Int la int it-tfal tiegħi suppost tagħmel hekk. Immorru fuq il-liġi. Suppost nagħmlu. Mentri t-triq ta' Ġesu mhijiex din. It-triq ta' Ġesu hija radikali. Ġesu ħajaqbad il-barri minn qrunu matul dan il-lejl. Irrid imur direttament li hija l-bidla ta' ġewwa, mhux ta' barra, mhijiex bidla kosmetika. Ġesu ma ġibniex hawn biex nagħmlu facial fil-ħajja tagħna SSTA. L-imbagħad ikollna nerġu nagħmluh u nerġu nagħmluh u nerġu nagħmluh għax ma jitbiddel xejn jagħti ftit. Ġesu ma Nikodemu se jidħol fil-fond. Irrid din il-bidla radikali SSTA. Trasformazzjoni minn ġewwa li għal Nikodemu di trasformazzjoni Ġesu jgħidha titwilet mill-ġdid. Wow, qawwija. Titwilet mill-ġdid. Nikodemu din ma setax inissilha. 3 darbiet Nikodemu jistqar li din mhix possibbli. Kif jista' wieħed jitwielet wara li jkun xieħ? L-ewwel oġġezzjoni. It-tieni.
jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu jitwielet. It-tielet, kif qatt jista' jkun dan? Din tista' tkun ir-reazzjoni tagħna quddiem din l-aħbar illejla. Li Alla tagħna mhux se jagħmlilna magics eżistijej. Il-mulej qed jitlob u dan li aħna suppost esperjenzajna fil-Mamudija u laħanġeddu fil-lejl tal-Għid bħala komunità nisranija, bidla fil-qalb tagħna. Inutli nippruvaw nibdlu liġijiet fil-pajjiż, nibdlu strutturi fil-ħajja miż-żewġa, niġġieled miegħek ngħidlek x'għandek x'tagħmel, anke aħna l-qassisin. Inutli l-Papa u l-Isqof jgħidilna x'għandna nagħmlu, hija l-bidla tal-qalb li hemm bżonn eżistijej, li nitwildu mill-ġdid. Li nisibu din l-oġġezzjoni, aħna nistgħu ngħidu bħal Nikodemu kif jista' jkun dan. U hija interessanti. Nikodemu jagħmel din l-oġġezzjoni lil Ġesu kif jista' jkun dan minkejja li kien jemmen li Ġesu jagħmel mirakli. Isimgħu eżattament Nikodemu xejn il-Ġesu. Rabbi, aħna nafu li inti mallem ibgħut minn Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qed tagħmel inti jekk Alla mhux miegħu. Aħna jista' nkun bħal Nikodemu nemmnu f'Alla tal-mirakli li jista' jqajjem il-mejtin, li jista' jfejjaqni mill-kanser, u mmur Lurd nagħmel pellegrinaġġi u nagħmel il-wediet u mmur healing services u nitlob għal fejqan, nemmen f'daw il-mirakli, imma mbagħad ma nemminx li dak li Alla jrid huwa il-bidla profonda totali tal-qalb tiegħi. Dak il-miraklu donnu le kif jista' jkun. Iktar faċli nemmen daw il-mirakli fiżiċi milli dawn il-mirakli profondi spiritwali li l-mulej jrid jagħmel fil-ħajja tagħna sistijej. Aħna li nemmnu bħal Nikodemu li Alla tagħna huwa qawwi, però donna blukkati li nemmnu li l-mulej jrid jibdilna. Aħna rridu nillapazzaw xi drabi eżistijej. Meta Ġesu isimgħu il-kliem tiegħu. Il-kliem ta' Ġesu interessanti, jekk terġu tisimgħu dialogu bejn Nikodemu u Ġesu, Nikodemu mara Ġesu għallu nafu li inti Rabbi. Alla huwa miegħek għax tagħmel is-sinjali. Punto basta. Ġesu jgħidlu jekk tixtieq twieled mill-ġdid. Da dialogu x'għandu x'jaqsam. Immaġina, inti mmur dan Ġesu u tgħidlu Ġesu, inti tagħmel mirakli. U jgħidlek hemm bżonn titbiddel. Jiena fuq il-mirakli kellimtek mhux fuq il-bidla. Għaliex għax Ġesu hawnhekk mhux iwieġeb il-kliem ta' Nikodemu, qed iwieġeb il-qalb ta' Nikodemu. Nikodemu f'qalbu qed jagħmel di tfittxija li ma jafx ipoġġiha fil-kliem. Nikodemu f'qalbu għandin it-tfittxija se jġib din il-bidla vera. U Ġesu jindirizza dak li mhux qed jgħid. Hawnhekk għandna l-Alla jisma' l-qalb tagħna fil-fond eżistijej. Il-mulej irid jindirizza il-fond ta' qalbna, mhux iċ-ċuċati li ngħidu eżistijej. Bħal meta koppja miż-żewġa ngħixu flimkien, nitkellmu fuq kollox, imma dak li għandna bżonn nitkellmu dwaru ma nitkellmux. U inti taf li hemm bżonn titkellem ma' martek, u martek taf li hemm bżonn titkellem miegħek, imma ħadd m'għandu l-gazza npoġġu bil-qiegħda u nitkellmu. U nibqgħu għaddejjin kif edna l-bieraħ, il-ħamartja, missing the mark, induru naqdu sfukati. Ġesu mill-ewwel jiċċentra l-qalb ta' Nikodemu minkejja Nikodemu ma jitkellimx dwar dil ħaġa. Ġesu jgħidlu jekk Nikodemu għal 3 darbiet jgħid din kif jista' jkun, Ġesu ta' ras jibsa li hu għax Alla rasu jibsa. Rasu jibsa magħna. Kull darba li Nikodemu jgħidlu din ma jistax ikun, Ġesu jerġa' jgħidha kif inhi. Isimgħu, l-ewwel darba jgħidlu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid. Ma jistax jara s-saltna tal-Alla. Nikodemu jaġġezzjona. Ġesu xi jwieġbu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx issa flok mill-ġdid jgħid kif mill-ilma u mill-ispirtu qed iddoq il-Mamudija diġà ħanifhmu l-Mamudija x'inhi twelid mill-ġdid. Ma tistax tidħol fis-saltna tal-Alla u Nikodemu jerġa' oġġezzjona kif jista' jkun dan. U Ġesu xi jgħidlu la tistaġibx jekk jiena qedlek jekk tiġilkom titwildu mill-ġdid. Xi tfisser eżistijej? Li aħna ma nistgħux nibdlu l-Vanġelu. X'inhi r-reżistenza xi drabi anke fil-Knisja, anke minn nies devoti li weħlu fil-mixja tal-fidi eżistijej. Aħna ma nistgħux nibdlu il-messaġġ ta' Ġesu u Ġesu x'jixtieq jagħmel fina li jridna nitwildu mill-ġdid. Nikodemu joġġezzjona, donna mhix din ir-risposta li jien nixtieq nisma' u Ġesu rasu jibsa
u jibqa' jirrepeti l-istess affarijiet. Sal-punt jgħidlu ħaj gaj għalfejn tista'ġeb. Tistaġibx li qed ngħidlek hekk għax hekk ħanibqa' ngħidlek. Għax Alla eżistijej dal-miraklu Sant Wistin jgħid dan huwa l-ikbar miraklu iktar mill-ħolqien tal-anġli li Alla jwellet persuna mill-ġdid eżistijej. Ġesu dan naraw li mhux biss ma' Nikodemu jinsisti dan il-messaġġ radikali tiegħu. Mhux nillapazzaw ħajjitna rridu, nitwildu mill-ġdid, mhux nillapallazza il-ħajja Kristjana, siqlem u siqlaw, nitwildu mill-ġdid. Mhux siqlem u siqlaw fi żwieġ tiegħi, nitwielet mill-ġdid. Darba għalinna Mattew, tassew ngħidilkom jekk intom ma terġgħux issiru bħat Fariżar żgur li ma titlux fis-saltna tal-Alla. Mod ieħor kif jgħidilna twildu mill-ġdid, erġgħu siru xkejknin. Darb'oħra għalinna f'Mattew ukoll għaddu mill-bib id-dejjaq għax wiesa u spazzjuża triq li tieħu għat-telfien u ħafna huma li għaddu minnha. Ikemma huma ftit li għaddu l-bib id-dejjaq. U darb'oħra jgħidilna jiena hu l-bib San Ġwan. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezzi salva dan il-bib dejjaq huwa Kristu nnifsu eżistijej. San Pawl jibqa' jżomm din ir-radikalità ta' twelid ġdid fil-persuna ta' Ġesu. Meta fl-ittra l-Korsini jgħidilna hekk, intom li lqajtu lil Kristu Ġesu l-mulej, għejxu ma' qudin miegħu, niżlu l-eruq tagħkom fih u ibnu ħajjitkom fuqu. 4 verbi, tilqa', tgħix, tniżżel l-eruq u tibni. L-eruq huma r-radiċi, l-eruq huma dak li ma jidirx, l-eruq huma l-iktar affarijiet profondi li hemm fil-ħajja tagħna. Pawlu qed jgħidilna dak irid jinżel kollu kemm hu f'Ġesu. Ħafna minna aħna rridu naraw is-siġra, il-frott, nippreferu kieku l-eżerċizzi bdejna nitkellmuhom il-bżonn li nħobbu lil xulxin u li nħobb il-marti u l-żewġi u kemm hu sabiħ bejnietna, dak huwa l-frott. Mhuwiex il-qalba. L-eruq li huma importanti bdejna bl-eruq hemmhekk ħanaslu. Imma xi drabi aħna rridu hemmhekk dawn l-affarijiet li nieħdu pjaċir nisimgħu, imma l-eruq tagħna ma rridux immissuhom. Xi drabi meta kollok is-snin imħassrin id-dentisti jgħidlek qalbi root treatment se nagħmlu, hemm iridu mmorru għan-nerv. Mhux in-naħa ta' fuq il-problema fl-eruq. U meta Ġesu qed jgħidilna qed titwildu mill-ġdid qed imur l-eruq u aħna nibqgħu nistaqsu bħal dan imma kif jista' jkun dan din il-ħajja fi Kristu b'dan il-mod, ħajja ġdida. U Ġesu jagħti risposta. Ma jgħidx biss li jridu nitwildu mill-ġdid. U ħammexxikom b'4 tappi, it-tama naraħquhom illum. Ta' din il-mixja biex aħna nitwildu mill-ġdid fil-kelma t'Alla. U Ġesu l-ewwel ħaġa li jgħid il-Nikodemu jgħidlu Alla hekk ħabb id-dinja. Jekk irridu nitwildu mill-ġdid, nilqu din is-sejħa li l-mulej qiegħed jagħmilna, jekk irid li ħajti ma tkunx kosmetika, imma bidla radikali vera, ħajja ġdida nisranija. Irrid nitlaq mill-imħabba t'Alla lejja. Alla hekk ħabb id-dinja. Minn hemm beda Ġesu? Beda billi l-ħarsa ta' Nikodemu tefaħħa fuq l-imħabba t'Alla l-bniedem. Se joħroġna mill-lejl li tkellimna l-bieraħ. Li npoġġu ħarsitna fuq l-imħabba tal-mulej lejna. San Pawl jien nħobbu ħafna fl-ittra li kiteb ir-Rumani. Fil-bidu net tagħha f'chapter 1 versi 6 u 7. Tafu kif jindirizzhom lill-insara f'Ruma? Bellezza eżistijej. Imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu. Il-maħbubin kollha ta' Alla li jinsabu f'Ruma. Imsejħin biex ikunu qaddisin. Għandna kemm sabiħa. Imsejħin li tkunu Ġesu Kristu il-maħbubin ta' Alla. In-nisrani dak li beda jgħix ħajja ġdida huwa dak li jiskopri li huwa il-maħbub ta' Alla. Dik hija l-identità ġdida tiegħek li tkun nisrani ma jfissirx li tagħmel affarijiet ġodda l-ewwel, imma li jkollok identità ġdida jien il-maħbub ta' Alla. U jew niklu fil-fond eżistijej, għax taf kemm hu faċli din ngħidu Alla jħobbok. Imma tafu kemm profonda kikun iħtlu fiha eżistijej u minn qalbi nixtieq li murejtin il-grazzja li nista' ngħinkom tieħtlu fiha. L-ewwel ħaġa nitfu l-ħarsa tal-imħabba t'Alla lejna meta ħalaqna.
Alla sitta ma ħalqikx qalbi. U minti xaw kombinazzjoni xaw ftit spazju fuq id-dinja. Inti ma tlabx l-Alla jħolqok. L-ikbar grazzi l-Alla ħadd ma talabhomlu. Tlabtu jħolqok, tlabtu jmut għalik. L-ikbar għatta mħabba meta ħalaqna tagħna l-possibilità li neżistu. Eżistijej. Jekk tifmu għaftitu nsew santu s-sin jgħid meta ħalaqna salvana mix-xejn milli ma neżistux. Iktar sabiħ li teżisti anke jekk tbati milli kieku qatt m'eżistejt. Illum il-ġurnata għaliex din it-tip ta' mħabba ma tfisser xejn għal uħud, nippreferi ma neżistix. Mhux li neżisti, anke jekk bid-diffikultajiet fil-ħajja. Għaliex il-ħajja dawwarnija madwar il-problemi. Nippreferi li qatt ma ħabbejtek, nippreferi li qatt ma żżowwiġtek, nippreferi li qatt ma tqajt miegħek. Mhux illi għandna din imħabba bit-trabil kollha li tajtni f'ħajti. Il-ħajja ġibna xi drabi. X'ma jgħid nixtwildu mill-ġdid Ġesu? Eżistijej. Il-muli għaliex ħalqek, m'hemmx raġuni. Ħalqek għax iħobbok, għax iħobbok, għax iħobbok. Full stop. Full stop hemm. Meta konna żgħar għalmuna, Alla ħalaqni biex narfu, biex naqdih, biex inħobbu, biex imur ingawdih fil-ħajja ta' dejjem. U missjajna l-iktar ħaġa importanti. Qabel ma ħalaqni biex narfu, ħalaqni għax iħobbni u biex iħobbni. Dik l-iktar ħaġa importanti. Tlifnija fil-katekiżmu tagħna. Il-mulej ħalaqna biex jidħol f'relazzjoni magħna li mħabba li għandu fih ma rridx iżomma lih innifsu. Intom meta intom ġenituri, meta ħsibtu għat-tfal, x'immotivakom? Xi tarbija, xi ruħ minn xi kienu qaltlek, oħloqni qed nistenna xi ġisem ħanidħol fih, ma naħsibx. Purament li mħabba ta' bejnietkom you couldn't contain it. Rittu toħorġuha fuq persuna li la tafu minni, la tafu għajni għaxloni, la tafu x'kundizzjoni għandha, la tafu x'karattru għandha, la tafu x'ħatallik, la tafu x'ħat onorak, la tafu x'ħat kun suċċess u x'ħat kun fulliment. Ma taf xejn. Imma fl-imħabba tiegħek ritta, mingħajr ma taf xejn. Kieku nirrealizzaw eżistej din l-imħabba li anke l-ġenituri tagħna u rowlejna. Meta riduna mingħajr ma jafuna, illum daw qed naqilbuhom, illum tagħmel testi t-tfal irridhom għajnejhom blu, hemm xarhom hekk, irrid tifla u mhux tifel, niddiżinja minn qabel u mbagħad nagħmlu l-kombinazzjoni bioloġika u teknoloġika u nġib id-design baby kif irridu. Klifna l-misteru tal-ħajja daw l-attitudnijiet fid-dinja tagħna. Li nilqa' b'sorpriża il-min ġej. Kemm sabiħ met inti taf li inti kont maħbub minn qabel. Sorpriża! Mhux iddisinjawk u għamluk kif ridu huma l-ġenituri, ħalquk kif oġob lilhom, laqgħuk kif ġejt. Wow! Illum eżistej fuħud din it-tip ta' mħabba tispiċċa. Imma din l-imħabba tal-għalejna, ħalaqna b'dan il-mod sħiħ, gratwit, ħalaqna biex din l-imħabba tidħol fina u tfur fuq l-oħrajn. Li permezz tagħna jħobb, se taħab minn għajrek immażel li ma jħobbx minn għajrek. Eżistijej. Ħalaqna biex inkunu miegħu u ngħixu f'din l-imħabba l-eternità, Aħna maħniex għal hawn semmutu. Semmutu maħniex għal hawn. Eżistijej. Maħniex għal hawn. Il-ħajja nisranija tippreparana biex nagħmlu l-għajt tal-mewt. Il-passaġġ mill-mewt għall-ħajja. Lil kol kemm aħna din nersqu lejh. Aħna d-destin tagħna mhuwiex il-baħħ u l-eternità li tfisser li ngħix fl-imħabba ta' Alla għal dejjem. Hemm u d-destin tagħna eżistijej. Sfortunatament, din l-lotja tal-imħabba ġiet feruta bid-dnub. U qabel ma naraw x'inhu dnub, il-Knisja tħeġġiġna 50 sena ilu ntaqgħu skossi sfijiet mid-dinja kollha. Dak li jgħidulu l-Konċilju Vatikan it-tieni. Imma intom ħodu hekk, intaqgħu mid-dinja kollha daw mar-Ruma. U kitbu ftit dokumenti. U f'waħed minnhom kitbuh dwar it-talb il-ħajja tal-Knisja fit-talb iż-żminijiet tar-Randan il-miliet jgħidu la liturġija. Dokument jismu Sacrosanctum Concilium, nsejtuh. U fih jgħidilna f'number 109 illi f'dan iż-żmien fil-katakezi ġifieri fit-talim tal-Knisja waqt ir-Randan irridu nimmeditaw id-dnub bħala offiża lill-Alla. Għax xi drabi u jagħmilha ċara, id-dnub inħarsu lejh dwar x'konsegwenzi għandu fuq is-soċjetà.
kif qed jeffettwa lili jew le. Imma ma narawx dan fir-relazzjoni tagħna mal-Alla, fir-relazzjoni ta' bejnietna biss narawh. Però qabel ma naraw x'inhu dnub, nixtieq ngħidilkom xejn San Pawl ħaġa żgħira, jgħidilna li fejn kotor id-dnub, kotrot fuq li kotrot il-grazzja. Waqt li ħanieħdu fil-fond u nimmeditaw x'inhu dnub, nixtieq dejjem inżommu at the background l-aħbar it-tajba li iktar ma hemm ħażen, iktar Alla jħobb il-bniedem, iktar tiġi manifestata il-ħniena u l-grazzja tiegħu. Kemm aħna għandna bżonn nagħmlu hekk. Fejn kotor it-taħwit fiż-żwieġ tiegħi, fejn kotor it-taħwit fulidi, iktar doktor imħabti lejhom. Hemmhekk inkunu bħal mulej. Isimgħu David xejn wara li dineb, ħanifhmu daqsxejn id-dnub x'inhu. Issa David id-dnub tiegħu kien illi marma waħda u qatel il-żewġa biex jatti li kellu tarbija minnha. Ġifieri dan adulterju għamel. Tafu x'jgħid imma fit-talba tiegħu? Kontrik biss jiena dnibt. Sorry, dan mhux marma dik u qatel ar-raġel kif qed jgħid kontrik. Mhux kontrija dineb u kontra żewġa. David fehem li kull dnub huwa offiża l-Alla. Kontrik biss jiena dnibt. Il-kelma biss qawwija. U dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ħafna drabi aħna ngħidu ma nidajx mela l-Alla ma offendejtux. Kull ħaġa li noffendu l-bniedem, noffendu direttament l-Alla. Meta qalilna li tagħmlu mal-oħrajn tagħmluh miegħi, daqstant oħra qalilna li ma tagħmlux mal-oħrajn ma tagħmluhx miegħi. L-offiża kontra l-bniedem hija direttament offiża lill-Alla. Id-dnub huwa li titla' l-Alla. Fl-imħalfin insibu dnibna kontrik, ħallejna lill-Alla tagħna. Eżekjel jurina li dnub huwa ribelljoni kontra Alla. Imma huma irvellaw kontrija u ma ridux jagħtu idin għalija. Iżajja jgħidilna li dnub huwa ċaħda ta' Alla. Hemmhekk il-poplu jitlob għax dnubietna magħna, ħżunietna nafuhom, nidimbu u niġħdu lil mulej u nerġgħu lura minn wara Alla. F'Ġeremija id-dnub huwa li teħles minn Alla. Għax il-poplu tiegħi qalu issa ħlisna għandek aktar ma niġux. Din tafu kemm hija reali għal ċerti nies illum. Ħlist minn Alla. Issa għandu aktar ma niġix. Fid-Deuteronomju dnub huwa li titbiet mit-triq ta' Alla. Alla jgħid diġà tbedu mit-triq li jien ordnajtilhom. F'Ġobb id-dnub huwa li ma jimpurtakx minn Alla, tiġi taqgħu tqum minn Alla. Isimgħu, u dawn qalu l-Alla ħallina bikwietna, min triqatek ma jimpurtanix. Uħud minnek jirraġunaw illum. Ħallina bikwietna, min triqatek mulej ma jimpurtanix. F'Salluqa dnub huwa li tberbaq l-affarijiet tal-Alla, li ben il-ħali berbaq ġidu f'ħajja mtajra, l-ġid li għatih li missier imur iberb u l-grazzi li Alla tagħna imberbquhom. F'Ġeremija dnub huwa adulterju spiritwali. L-adulterji kollha li waqgħet fihom Iżrael id-dnub isejjaħlu. Għaliex aħna mal-Alla għandna relazzjoni ta' mħabba. Id-dnub huwa li taqlibha l-Alla ma' persuna oħra tagħmel adulterju. Jekk tifhem kemm Alla jħobbok, id-dnub mhux ksur ta' liġi huwa adulterju. Jekk tifhem martek kemm tħobbok, l-adulterju mhux għas-suppost għax miżżewweġ ma' mhux moħra, imma ksirtilha qalba. Mhux il-liġi, il-qalb. F'Ġeremija id-dnub huwa l-apostasija tal-qalb, l-apostasija meta tinqata', però dija partikolari. Isimgħu xejn. U issa wkoll issejjaħ li missier, inti l-ħabib ta' Żożiti, jekk tibqa' madda bħal dejjem u msaħħan għall-aħħar miegħi, dan kif qed titlob Iżrael, inti missieri, imma ra xejdilha, hekk titkellem, tgħid li jien missierek qiegħed f'relazzjoni, imma tibqa' tagħmel il-ħażen kemm tiflaħ. Tinqeda bir-relazzjoni, toqgħod tgħidli li qiegħed f'relazzjoni miegħi biex ta' parsi tbella ili u minn wara tibqa' dejt tħawwat. Xi drabi jekk nagħmlu mal-mulej, nitolbu imma l-qalb tagħna tkun il-bot minnu. Din l-adulterju l-apostasija tal-qalb, Ġesu jgħidha dan il-poplu f'Iżajja
dan il-poplu b'xuftejh biss ifaħħarni ma' qalbu jalbot minni. Aħna nistgħu niġu l-Knisja kull nhar ta' Ħadd, jiena nista' nitlob kuljum b'xoftejja kemm irrid imma qalbi fejn qiegħda. Il-martek tista' tgħidilha tħobba kemm trid, qalbek fejn hi, għax bil-kliem kulħadd jgħid ħafna affarijiet. Id-dnub dan li hu. Huwa din l-offiża sieħa lill-Alla. Però, eżistijej, isimgħu San Pawl meta jikteb il-littra lill-Efesin quddiem din realtà ta' dnub li għadna kif rajna. Araw kif jinfex Pawlu u jgħid, imma Alla għani fil-ħnina tiegħu bis-saħħa tal-imħabba kbira li biha ħabna. Aħna meta konna mejta minħabba fid-dnubietna, tana ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu, bi grazzja intom salvi. San Pawl xed jgħid eżistijej, meta konna mejtin fid-dnub tagħna Alla ħabna. Kemm għandna bżonn niskopru din it-tip ta' mħabba eżistijej li aħna maħbubin fid-dnub tagħna. Ġesu mhux se jħobbok iktar wara li tqerr. Għax Alla ma jitbiddilx f'imħabtu. Iħobbok meta qed tidneb, iħobbok meta titlob maħfra u jħobbok wara bl-ebda differenza ta' xejn għax imħabtu ma titbiddilx. Meta konna fid-dnub ħabna, mhux meta rranġajna, mhux meta ddispjaċina. Eżistijej. Ħajndilkom xi ħaġa ma nafx hekk qatt smajtuha rriflettejtu x'fajjitkom. Lilna Ġesu ħafrinna qabel ma dnibna. Il-maħfra tagħna mhix bil-loġika tagħna l-bnedmin. Fil-loġika tagħna l-ewwel inti tiżbalja kontrija u mbagħad jien naħfirlek jekk naħfirlek. Malla bil-maqlub. Fuq is-salib meta qallu aħfrilhom għax ma jafux x'nu ma jagħmlu tagħna l-maħfra hemmhekk. Laqas kont għadek twilit. Laqas kont għadek teżisti. Aħseb wara kemm dnibt. Il-mulej il-maħfra tajinna minn qabel eżistijej. Allura x'immorru nqerru nagħmlu? Immorru nilqgħu dak li diġà jrid jagħtina kemm sabiħa. Tafux jiġbaħ din is-sagrament ta' żwieġ. Intom il-miżżewġin tafu li intom li żżewwiġtu f'Ġesu fil-Knisja għandkom din missjoni. Meta inti l-martek qed tilha jiena nwedek li nħobbok nirrispettak tul ħajti kollha fi żmien. Issa mhix ġin insejta. Imma tafuha intom fi żmien it-tajjeb u l-ħażin, eċetera. Sakemm il-mod tibridniex. Jiġifieri qed ngħidlek jien ħanibqa' nħobbok anke meta l-affarijiet jitbidlu. Dak x'jiġifieri fi żmien it-tajjeb u l-ħażin ġejja l-bidla tista' tonqosni u minn qabel qed ngħidlek li jinsi nħobbok. Din tixbaħ perfettament l-imħabba t'Alla. Mhux tal-bniedem l-ewwel tisbalja mbagħad naħfirlek. Alla l-ewwel jaħfirlek qabel ma tisbalja. Neħħuha l-immaġni li aħna naqgħu fil-ħmieġ u mbagħad Ġesu jiġi jiġborna minnu. Dik mhix vera. Tafu x'in il-verità? Ġesu jaf li ma ħmieġ ħataqa. Jinżel huwa qablek hemm biex meta taqa' fih issibu jistennik. Dak huwa Kristu msallab. Din l-imħabba tal-ġen meta konna mejta fid-dnubietna. Hemmhekk eżistijej. Kieku nifhmu Ġesu x'għamel għalina fuq is-salib. Iż-żmien tar-randan il-via sagri l-istatwi kollha li għandna mhux biex noqogħdu ngħidu x'dak l-artistu li hemm mulej berek l-artisti u jalla jkollna aktar minnhom ħajjejnuna. Però jridu nidħlu f'dan misteru eżistijej. Lil-mulej li ħabni minn qabel ma jiżbaljajt, ħafirli minn qabel. U mbagħad x'iri taqgħalek biex titlob maħfra jekk mhux din l-imħabba. Kif tista' ma tħobbx il-min jaħfirlek minn qabel ma tweġġaw? Ma tal-ġen. Tiftakru għal-parabola tal-Ben il-ħali. Ejvewle, tiftakruha? Tiftakru meta ġi lura għand il-missier u qallu aħfirli? Aqrawa sallu 15, qatt ma jgħidlu naħfirlek. Qatt. Imma x'jagħmel? Idaħlu fil-vista mill-ewwel għax kien diġà ħafirlu. Kien diġà ħafirlu eżistijej. Kien diġà. Kieku aħna l-qalb tagħna nħalluha ddub quddiem l-imħabba tal-Alla eżistijej. Kemm hija profonda f'ħajjitna. Ħina ħobb ngħid il-ġenituri, meta tfal jiżbaljaw tikkorreġuhomx. Għall-inqas mhux ma tikkorreġuhomx ta'. L-ewwel għanquhom. L-ewwel jgħidulhom li tħobbuhom u mbagħad ikkorreġuhom.
Għax drabi aħna nikkorreġu biex jobdu, meta jobdu ntuhom il-premju u jħossuhom maħbuba minna. Meta l-loġika talla bil-maqlub. Tiegħi. Għannaqhom, affermhom li huma maħbuba, għamlu x'għamlu, u mbagħad iftħilhom għajnejhom, ejdilhom x'għamlu ħażin. Għax jekk il-mulej jimxi magħna. Din li ħadd tiġbidna biex nitlu f'din il-ħajja ġdida lill-mulej tagħna. Meta tfal jisbaljaw, l-ewwel jgħidilhom li ħfirtilhom, u mbagħad jgħidilhom issejjer nitkellmu, ħanaraw x'għamilna ħażin. Għatu l-maħfra minn qabel, għax Alla ma jagħmilx kundizzjoni għall-maħfra tiegħu. Alla l-maħfra tiddependi minnu, mhux jekk aħna jiddispjaċinix, jekk jiddispjaċina itijenna, jekk ma jiddispjaċinix nibqgħu mingħajrna. Ituilna dejjem jekk jiddispjaċina nilqawha, issa għandek il-vit. Meta tiftaħ l-ilma, tiftaħ il-vit, l-ilma l-fej jiġi. Għax jietem, kieku tiftaħ il-vit u m'hemmx ilma ma jiġix. Il-qrar tmur tiftaħ il-vit, l-ilma li diġà jietem, il-maħfra li diġà tagħna. Kieku ma tajniex niftu kemm niftħu ma joħroġ xejn. Din iżbuħija sistijaj. Din hija l-ġen tal-imħabba Alla lejna. San Pawl, pereżempju, meta jipprova anke dan jgħidu lill-komunità ta' Ruma, jgħid xi ħaġa simili kif rajna, naqra. Mela aħna, meta konna bla saħħa, kelma oħra flok konna mejtin fid-dnubietna. Kristu meta wasal iż-żmien miet għall-ħżiena. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina aħna li konna għadna midinbin. Konna għadna midinba. Il-Titu jiktiblu hekk. Iżda meta feċċet it-tiba ta' Alla s-Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin, u salvana bil-ħasil ta' twelid ġdid u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu, mhux minħabba l-opri tajba li stajna minn aħna, iżda minħabba il-ħniena tiegħu. Mhux bil-qawwa tagħna ħansalvaw lil nfusna, tiegħi, imma bil-qawwa tiegħu. U allura dan Ġesu kif għamlu fuq is-salib? Ġesu għalinna ħadd m'għandu mħabba akbar minn din. Li wieħed jagħti ħajtu għal ħbibu, darba qed nipritka l-ħabs u wieħed qalli min qallu. Jien ma tlabtux ibut għalija. Tajba ġbitni di. Min qallu. Jien ma tlabtux, u vera. Għax l-ikbar affarijiet l-Alla qatt ma nitolbuhomlu. Għax min iħobb b'dal ġen ma tistax terbaħlu fil-imħabba, ma tistax tazzarda toħlom kemm jista' jħobbok ma tista' tolbu xejn. Immaġna kieku għandek relazzjoni ta' mħabba hekk mal-mara ma' raġel ma' tfal illi ma jistgħux jirbħulek fl-imħabba. Nippikaw minn iħobb il-xulxin l-iktar. Sal-punt li tgħid tant tħobbni ma nistax nerbaħlek. You always surprise me with your love. Hekk il-mulej magħna. Eżistijaj. Ġesu kif urijinna din l-imħabba? L-imħabba fil-Bibja quddiem id-dnub tal-bniedem tiġi esperjenzata fl-espressjoni li San Pawl fil-Galatin. Meta jgħidilna erfaw it-tabija ta' xulxin u hekk tkunu qegħdin tħarsu l-liġi ta' Kristu. L-imħabba fil-Bibja mhix xi feeling, imma li nerfa l-peace tiegħek. Dik l-imħabba nerfa l-peace tiegħek. Ħatikom ftit eżempji. Pereżempju meta jkollok xi ġenitur illi jgħidlek jiena kieku nista' l-uliedi nagħtihom għajnejja. U jinqalgħu mit-taħwit li qegħdin jagħmlu. Nerfa l-pis tagħhom fuqi, niċċaħħat mid-dawlijin biex ikollhom dawl huma. San Massimiliano Maria Kolbe kienu ħajoqtlu wieħed raġel in-Nazisti, missier ta' familja, għallu ħammut jien minn flokok. Ħanuħu l-pis jien fuqi. Jien ammut u inti tgħix. Ħadd il-pis fuqi. Ġesu fuq is-salib hekk għamel. Ġesu fuq is-salib ħal pis naqrawha fil-ġimgħa l-kbira l-ewwel qari minn Iżajija. Fuq is-salib tabba bid-dnub tagħna. Ħa il-ħażen kollu tagħna fuqu. U l-ħażen fil-Bibja m'għandix xans naqralkom kollox, imma huwa id-dnub huwa esperjenzat bħala vojt, bħala ġerħa, bħala taħsir, bħala telfin, bħala toqol, bħala taqaf il-baxx, bħala qalbek li titħassar. Ġesu ħadan kollu l-vojt, il-ħażen kollu tal-umanità fuqu. Id-dnub l-inna salvana minnu, mhux billi għamela abrakatabra, issa kattanta fid-dar b'vacuum cleaner li titfa kollox fiha, tiġbor iż-żibel kollu fiha.
Immaġinaw piramida. Mort narhom meta kont nippritka l-Eġittu, impressjonanti. Taqliba. Il-pis kollu jiġi fuq punt wieħed. Dak li ġara b'Ġesu. Il-pis tal-ħażen kollu ħadu fuqu. Immaġinaw biex komplu tifhmu ftit għax diffiċli nifhmu dal-ġen tal-imħabba. Immaġinaw li kieku inti u din hawn min jagħmilha, bintek, żewġek, martek, ħabib xi ħadd li tirrispetta għandu bżonn kilwa. U int tmur tagħtih waħda minn tiegħek. Titabba bil-pis tal-mart tiegħu. Qed issofri miegħu ħatta fuqek it-tbatija tiegħu. Biex jgħixuha tlift kilwa int. Jiena rajta meta kont naħdem l-Isptar Mater Dei. Nies li jħobbu b'dan il-mod. SSTA. Immaġina kieku tabib jista' jgħidlek, jiena mhux nagħtik il-mediċina, jiena kieku nista' nieħu l-marda tiegħek fuqi biex infejqek. Tgħid kemm iħobbni dat-tabib. Sakemm qed il-mediċina tagħmel xogħlu. Imma li jieħu l-marda fuqi, immaġinaw kieku teżisti sitwazzjoni fejn għax nieħu l-marda tiegħek fuqi, inti tfieq. Jekk jiena nieħu l-coronavirus minn għandek, inti tfieq. Immaġina kieku teżisti din ir-realtà. Ġesu hekk għamel, ħada l-virus saddub fuqu biex aħna fiequ. Dawnu Ġesu msallab. Dawnu dak li nikkontemplaw quddiem il-kurċifiss SSTA. Il-ħafna devozzjonijiet tagħna, ir-Redentur, il-kurċifiss, il-Via Sagra, l-purċissjonijiet tal-Ġimgħa l-Kbira, il-festa tal-Qalb ta' Ġesu, il-festa tal-Ħnina Divina, jekk ma jdaħħluniex fil-kontemplazzjoni ta' din l-imħabba vera tal-Alla quddiem id-dnub tiegħi. U issa dak id-dnub għamillu isem. Għamillu isem. Id-da tiegħek, iż-żina tiegħek, il-pornografija tiegħek, id-da tiegħek, is-serq tiegħek, it-sektik tiegħek, l-lejra tiegħek. Id-dnub li tagħmel int li ħadd ma jaf. Is-salmista jitlob mid-dnub li ma nafx bih saffini. Il-pika tiegħek, il-lejra tiegħek, ix-xeqqa tiegħek, is-supervja tiegħek. Dan kollu Ġesu ħafuqu. SSTA. Biex l-inna jeħlisna minnu. Intom il-Giuseppini, għax hawnhekk San Giuseppe, jiena il-qaddis tiegħi San Giuseppe għax m'għandix qaddis ħejden u aħna l-kunvent inċelebraw il-qaddis, allura tawni San Giuseppe tal-Mamudija. L-anġla qallu ikun jissejjaħ Ġesu għax huwa jsalva l-poplu tiegħu mid-nubietom. Waħda mill-isbaħ li tista' sseħħ f'din is-sena dedikata San Giuseppe mill-Papa hija li niskopru dal-vers li jisma' Giuseppi li Ġesu hu s-Salvatur tiegħi personali. U Ġesu jerbaħ dan kollu fuq is-salib li wara li jgħid Alla tiegħi xtlaqtni għax iħoss dan id-dnub ġewwa fih, ribeljoni għal Alla, jitrasforma missier nerħi ruħi fidejk. Nafdak, hemmhekk tibda triq tal-qawmien SSTA. Din hija l-imħabba tal-għalejna. U dim dan kollu, dak l-ewwel pass biex nitwildu mill-ġdid. Narfu l-imħabba. It-tieni huwa li nemmenu dan. Mhux biss li narfuha. San Ġwan jgħid aħna rafna l-imħabba li Alla għandu għalina u emminniha. Ġesu għalinna fil-bidu tar-Randani żmien huwa mitmum. Is-saltna waslet indmu emmenu fl-Evanġelju din l-aħbar it-tajba. Il-way out mid-dlam tagħna ħadu Kristu fuqu. SSTA. Imbagħad wara li temmen dan it-tielet tappa. Li int taraf fil-verità s-sitwazzjoni tiegħek. Int taraf id-dnub tiegħek. Taraf il-ħażen tiegħek. Taraf id-dnub tiegħek x'inhu. Id-dnub huwa bħal marda. U li jista' jkollna tliet atteġġamenti quddiem marda. Jew ma naċċettax li marit, u jekk ma naċċettax li marit, qatt ma nħu l-kura. Jew jiena marit u ma nħossnix li jiena marit, dinha nifhmu ħafna issa, għax iħud għandhom il-coronavirus fuqhom u ma jħossuhx, jgħidu bla sintomi, xorta jkun fuqek, u hawnhekk hawn min hu mid-dneb u ma jridx jaċċetta li hu dnub f'ħajtu, hawn min għandu dnub u ma jħossux jaħseb li hu okej, mentri kulħadd jaf li qed tiżbalja int biss Alla jbierek, kulħadd qed jitkellem fuqek id-dar. Min tixxinduna kif kissirta familja. U tibqa' tgħid li int għandek raġun. U temmen li int fis-sewwa. Ma tħossikx hekk. Jew inkella drajt fil-marda tiegħi, komdu kif jien issa. Aħna hekk jista' nkunu quddiem id-dnub eżistej f'ħajjitna. Ma naċċettax, ma nħossnix li qed niżbalja, jew issa drajt kif jien.
L-ewwel insara biex twildu għal ħajja ġdida aċċettaw is-sitwazzjoni ta' żball li kienu fiha. L-ewwel insara ġew minn sitwazzjonijiet gravi, jisimha San Pawl xejn il-Efesin. Intom kontu mejta fid-dnubietkom biħtijietkom li fihom darba mxejtu skont ix-xejra tad-dinja, skont il-kap tal-ajru, s-saltna li bħalissa jaħdem fost dawk li ma jisimgħux. Aħna wkoll għexna darba marqa fil-passjonijiet ta' ġisimna, konna nagħmlu ropri tar-rieda tal-ġisem, konna minna nfusna bħal wiet il-korla. San Pawl jagħmel lista. Kif kienu l-ewwel insara? Kienu ġejjin mit-taħwit tad-dinja dak iż-żmien. Però għarfu kemm huma maħbuba, emnu li huma maħbuba, aċċettaw illi għandhom bżonn il-Ġesu jeħlishom. Mhux biex tara fid-dnub tiegħek, jekk qed tereq, tista' salva lilek innifsek? Jekk inti serġin u mrattint, tista' topra lilek innifsek? Meta tirrealizza fiex waqajt, tirrealizza li int ma tistax taqla lilek innifsek. U di l-problema tagħna. Li ħafna minna nħossu li aħna nista' nsalva lili nnifsi. Allura l-Kristjaneżmu ma jagħmel sens. Għax il-Kristjaneżmu jagħmel sens daqskemm nifhem li għandi bżonn il-xi ħadd li jsalvani. Ma nistax nagħmilha bil-qawwa tiegħi. Ninkunu ninsara mhux jien x'kapaċi nagħmel imma Kristu xi jrid jagħmel fija u xi drabi jeżistijej. Tafu meta tibda il-ħajja nisranija l-uħud, meta jmissu l-qiegħ u jitkaxkru. Meta hemmhekk inħoss il-bżonn ta' Alla, xi drabi Alla jħallina nafġuha. Nimmissu l-qiegħ fiż-żwieġ, fil-familja, fil-Knisja, anke aħna saċerdoti, biex inħossu l-bżonn tiegħu, għax xi drabi hemm biss tħoss il-bżonn ta' Alla. Meta tmiss il-qiegħ, meta kollox okej, il-mulej m'għandi bżonnu. Meta miss il-qiegħ, hemmhekk imbagħad mulej għandi bżonnok. Hemmhekk tibda r-rebbija l-ġdida eżistijej, mela li taraf. Ir-raba u l-aħħar pass li taċċetta l-Ġesu. Tgħidlu mulej salvani, mhux biss naf li tista' tagħmilha, li nintilaq f'idejk kif qallu l-ħalil it-tajjeb fuq is-salib, ftakar fija la tkun fis-saltna tiegħi, kif talab Bartilmew fil-Vanġelu. Ġesu bin David ikollok knina minni. Kif qal Pietru mixi fuq l-ilma u ħajjereq mulej salvani u Ġesu jaqbdu mill-ewwel. Aħna dan eżistijej li għandna bżonn hemm tibda l-ħajja ġdida li toħorġok mill-arqa eżistijej tad-dnub tagħna, tal-ħażen tagħna. Il-Knisja għandha bżonn titwieled mill-ġdid. U mhux ħadd titwieled minn erba' min nies li jaħsbu li huma tajbin. Il-Knisja għandha bżonn titwieled minn persuni midimba imma jafu li huma maħbuba. Tafu smajtu b'Mosè intom? Ejfewle. Hello? Smajtu? Smajtu b'David? Smajtu? Smajtu b'San Pawl? Tafu x'għandhom komuni? It-tlieta qattila. Mosè qatel wieħed qabel ma Alla sejjaħlu. David qatel ir-raġel ta' dik li mar magħha u San Pawl kien japprova qtil tal-ewwel insara. Ġis figuri daqshekk importanti fit-Testament il-Qadim u l-Ġdid huma kriminali. Kriminali, qattila. U minnhom minn Pawlu jiġi jagħtina dan it-talim sabiħ għaliex għax Pawlu esperjenzaħu meta Ġesu derlu San Pawl kien sejjer joqtol l-insara. Immulej li għażel li jien fil-ħażen u fid-dnub li jien qattil għaliex qed tippersegwitani Pawl, Sawl, li ġejt għażel mulej. Fil-moment li sejjer noqtol, sejjer narresta dak il-ħin, x'ma jgħid San Pawl meta konna mazzin fid-dnub Alla ħabna, għax dik hija l-esperjenza tiegħu. Aħna qed inkunu xxukjati fil-Knisja meta ħajqumu 4 persuni imħawdin jieħdu l-Ġesu bis-serjetà, jiġu hawn u jbelħu lilna li inna f'żokorotna waqgħet hawn ġew u għadna ma doqniex u m'hemmniex din l-imħabba profonda tal lejna. L-imbagħad tara drug addict, tara min qatel, tara min ħawwat, iduq il-Kristu u sab ħajja ġdida. U jien li hawn forsi biret u drajt l-affarijiet. Aħna fil-lejl, aħna niċċelebraw il-lejl tal-Għid, dan kollu se ngħixuh. Se niqtlu fid-dlam, se jidħol il-blandun li jsir Kristu dan id-dawl li jikser id-dawl tagħna. Fuq il-blandun ħanamlu s-sinjal tal-pjagi tiegħu fejn salvana.
fuq il-blandun ħanidbu s-sena għaliex Kristu wassit ta' żmien ta' dak kollu li għaddejjin minnu. Imbagħad wara f'mument sembirku dan l-ilma li huwa simbolu ta' din ħajja ġdida. L-insara fil-bidu l-mamudija kienu jinżlu fl-ilma simbolu tal-mewt ta' Ġesu u jerġgħu joħorġu minna u jieħdu ħajja ġdida, libsa ġdida bajda li tfisser il-Kristu li issa hu sar il-ħajja tiegħi. Eżis tiegħi. Fil-viġili tal-għajt. Aħna dan kollu li jedna ħanejxuh. Meta ħanġeddu l-wedit tal-mamudija, meta l-qasis ħajdinna tiġħdu l-xitan, tiġħdu l-dnub u ngħidu iva, ma dik li iva xi tfisser? Niċħat. U mbagħad temmen falla l-missier, temmen f'Ġesu, temmen fl-Ispiritu Santu, iva nemmen. Xi tfisser nemmen b'moħħi jew nemmen li nintelaq f'idej dan Kristu li salvani. U bekk issekk il-ħajja ġdida. Li titlaq milli naċċetta kemm jien maħbub minkejja kollox, mulej jinċedi għalik imlini int bil-qawwa tal-imħabba tiegħek. Dan kollu aħna nixuh fil-għajt. Il-ġirja ta' Kristu rxoxt mhijiex il-ġirja tal-istatwi f'ġie l-qaddisin. Hija din il-ġirja tal-Alla fina li joħroġna minn dal-qabar, minn daw il-weġat, mill-feriti tal-ħażen ta' ġewwa fina. Kemm minna wara lejt nistgħu ngħidu jien bdejt ngħix ħajja ġdida. Kieku kelli xi ħadd iħabbatlek il-bib jgħidlek int twelidt mill-ġdid, x'tgħidlu? Naqfaw ta' weġbu dik il-mistoqsija. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Il-ħamis u l-ġimgħa min jixtieq eżistej ħan niġi sija qabel l-eżerċizzi fis-sakristija fis-sitta min jixtieq iqer jiftaħ qalbu nagħmel talba magħkom narakom ftit anything li tixtiequ għas-servizz tagħkom. Il-lejl tajjeb kunu berkin. Naddu issa għarrokna ta' ixti ġurnata ma' Radio Leħen il-Qala għallum it-tlieta id-9 jum mix-xahar ta' Marzu. Illum il-Knisja Kattolika tfakkar lil Santa Franġiska Rumana reliġjuża. O San Giuseppe, Mr. l-aktar maħbub tagħna, aħna nqedu l-roħażiża ta' Addiodatu għat-tard taħt il-protezzjoni tiegħek għal dejjem. Bl-interċezzjoni tiegħek u raġel ġust ta' Marja Santissima, idħol għar-ruħ ta' Addiodatu għat-tard u wassal lil ruħu quddiem Alla l-Għoli. Għatih u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuqu, jistrieħ fi slim. Hekk ikun. Il-kelma talla fil-qalb tagħna. Ir-Randan huwa żmien tajjeb għalina l-insara biex niftakru li aħna jeħtieġ nitħeġġu u nippreparaw ruħna għal festa tal-Eid. Naqla x'naqlam rigali fil-ħajja tiegħi, ħadd mhu se jagħtini dak li tani il-mulej meta insir naf kemm ħabni u mieta għalija. Ir-Randan hu żmien tajjeb għalina l-insara għax ikollna ċans żmien illi aħna nirriflettu fit-tul ta' 40 jum ir-rakkonti li aħna nisimgħu mill-Antik Testament u ir-rakkonti illi aħna nisimgħu mill-Evanġelju juruna b'mod sħiħ il-mod ta' kif Alla ħejja